Fil-kwiet u l-paċi li joffru l-ġonna ta' Villa Fransija bdiet titfassal l-Istrateġija Nazzjonali għall-Awtiżmu hekk kif il-Kunsill b'dan l-inkarigu beda bil-laqat ma' dawk kollha involuti f'dan is-settur. L-ewwel laqgħa tal-Kunsill li tnieda fl-ewwel jiem ta' April saret kmieni s-Sibt filgħodu hekk kif il-Kunsill iltaqa' mal-persuni fil-firxa wiesa tal-awtiżmu. Blaine Schembri li parteċipa fil-laqgħa ta' konsultazzjoni ma' dawk li qed ifasslu l-istrateġija qal ma' One News li l-isfidi li għaddu minnhom persuni fl-awtiżmu huma kbar. Qabel kien diffiċli meta kont żgħar, speċjalment meta kelli ħafna kontroll. So meta bdejt nikber, bdejt ninduna x'kelli tajb x'kelli ħażin imbagħad. Issa nowadays tajjeb qed ngħix ħajja indipendenti, nuħseb il-ġenituri wkoll. Min-naħa tiegħu Justin Spiteri qal li l-ħajja bl-awtiżmu mhijiex waħda faċli hekk kif taffettwa kull ħaġa illi jagħmel. Nsib fidi wkoll biex naħdmu biex nieħdu sehem max-xorċeta tal-lum anke mal-żgħażagħ. L-appell huwa għal aktar inklusività u għarfien dwar din il-kundizzjoni. Ma' One News, il-koordinatur tal-Kunsill Alistair De Gaetano qal li waqt it-tfassil tal-Istrateġija Nazzjonali se jiltaqgħu mal-partijiet interessati kollha biex jassiguraw li jolqtu l-problema minn kull anglu. Aħna nixtiequ illi nagħmlu iktar laqgħat simili hekk. Kif ukoll niddiskutu t-teknika fil-Kunsill biex fi żmien sena, aħna marbutin li nagħmlu strateġija fi żmien sena, ikollna strateġija li tkopri kemm jista' jkun affarijiet differenti. F'dik l strateġija cradle to grave, jiġifieri minn meta jitwel persuna sa meta persuna tkun anzjana. Is-Sinjura Michelle Muscat filwaqt li semet dak li ntqal spjegat li permezz tal-istrateġija li qed titfassal il-livell ta' għixien tal-persuni fil-firxa wiesa ta' awtiżmu u tal-familja tagħhom se tittejjeb. Is-Segretarju Parlamentari għal persuni b'diżabilità Anthony Agius De Celis qal li din hija kwistjoni li ilha żmien twil tintefa' taħt it-tapit u issa wasal iż-żmien li nindirizzawha bis-serjetà.